Mario Zoppardi kien qiegħed hemmhekk isegwi s-serata. Mario Zoppardi ta' fuq minn tertuqa 35 u mod speċifiku speċjali għal Ras Imbras batilna dan il-messaġġ billi identifikalna wkoll numru ta' kurzitajiet li laqtu lilu seta' jara propju dak il-ħin waqt li kien qiegħed hemmhekk waqt il-Governors Ball immedjatament wara s-serata. Wara li tispiċċa ċ-ċerimonja tal-Oscars, kulħadd jitla fis-solar ta' fuq tal-Loew's Hotel fejn hemmhekk issir dik li jgħidulha Governors Ball u t-tensjoni kollha ta' bejniethom tispiċċa u kulħadd jibda jħossu relassat ngħidu aħna Billie Eilish iddeċidiet li tneħħi ż-żarbun iswed li kienet libsa u minflok toqgħod timxi bil-kalzetti bojot. Mument ieħor sabiħ, romantiku, huwa meta Dave McCary ibus lil martu Emma Stone li kienet għadha kif rebħet u anke ħolqot sorpriża meta rebħet l-Oscar għall-aħjar attriċi għall-parti li għandha f'Poor Things, ma ninsewx illi meta jagħtuhom l-Oscar fuq il-palk dawn l-Oscars kull ma jkun hemm miktub fuq huwa il-kategorija fil-każ tagħha għall-aħjar attriċi u s-sena imma l-isem tagħha Emma Stone dak jiġi engraved propju meta jitilgħu għall-Governors Ball. Moment ieħor kurjuż li kien sabiħ ukoll meta l-attur Sterling K. Brown li jidher fil-film American Fiction xtaq iżomm l-Oscar li kien għandu kif rebaħ Cord Jefferson. Cord Jefferson huwa id-direttur kif ukoll l-scriptwriter ta' l-istess film jiġifieri American Fiction.